Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tgħid li l-ammont ta' passiġġieri li żaru l-Gżejjer Maltin permezz ta' cruise liners fit-tieni kwart ta' din is-sena ammonta għal 205,224. Żieda ta' 66% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Fattur importanti fi żieda tal-passiġġieri kien il-fatt li bejn April u Ġunju daħlu Malta 19 il-cruise liner iżjed mit-tieni kwart tas-sena l-oħra, jiġifieri 108. 2386 passiġġier żaru Għawdex, qabża kbira meta mqabbel mal-55 li żaru l-istess gżira fit-tieni kwart tas-sena l-oħra. 76% tal-passiġġieri ġew minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, bl-ikbar swieq ikunu l-Ġermanja, l-Italja u Franza. 27% tal-passiġġieri li ma kinux ġejjin mill-istess reġjun kienu Amerikani. Intant fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, l-ammont totali ta' passiġġieri li żaru Malta bil-cruise liners kien ta' 225,877, żieda ta' 40% fuq l-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. Imqabbel mal-ewwel nofs tas-sena 2014, il-passiġġieri Ġermaniżi u Taljani żdiedu filwaqt li dawk Ingliżi u Franċiżi naqsu bi ftit.